Hello, John. Hi, il-Pulizija P195 mill-għalna report għaw. Tikkonferma li naqla id-dekat number tijak? Tajjeb, tellina għax għandek bżonnik jaġbok dwar il-rapport tijak? Twaqqaf 11 xarilu l-unit tal-Pulizija tar-remote reporting minn flok in-nies tmur lassa tagħmel ir-rapport online. Il-proċedura hija li jidħlu fuq il-website tal-Pulizija li hija pulizija.gov.mt fejn hemmhekk jimlew il-formola biex aħna nikkuntattjawhom. Fil-formola jniżlu l-informazzjoni tagħhom kif ukoll il-mezz il-ġurnata u l-ħin li jixtiequ nikkomunikaw magħhom. Fi 11 xahar ftit inqas minn 8000 rapport daħlu online. Dan inaqqas il-pis minn fuq l-assess. Il-kuntatt ma' min jagħmel ir-rapport online jibqa' jintbatilhom konferma ta' kif mexa r-rapport tagħhom. L-iktar rapporti li jkollna huma dawk tal-lost reports meta xi ħadd tilef xi oġġett jew xi dokument, kif ukoll id-damage reports meta sidin ta' vetturi jagħmlu rapporti li jkunu sofrew xi ħsarat fuq il-vetturi tagħhom. Ġieli jkollna request fejn jkunu qed jitolbu parir fuq sitwazzjoni li jkunu għaddejjem minnha, jew anke ġieli jkollhom bżonn xi informazzjoni fuq entità oħra biex ngħaddulhom l-informazzjoni ta' kuntatt ta' entità oħra. Is-Surġent Malcolm Fenech huwa wieħed minn żewġ surġenti f'dan il-unit illi flimkien ma' 6 kuntistabli oħra iħadmu remote reporting unit tal-Pulizija, servizz li jitħaddem kuljum bejn is-7 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar, iżda l-website hija miftuħa kull ħin. TVM News sab li l-Pulizija jieħdu l-appuntamenti, jarblu t-talbiet u r-rapporti u jiskedaw l-appuntament biex jitkellmu ma' min għamel ir-rapport. U fiex kien ipparkjajt hemmhekk inti? Fl-ewwel ta' Ġunju x'hekk. Fiex kien mort lura biex tuża l-vettura tiegħek imbagħad? Is-Surġent Fenech qal li l-iktar biżla huma mit-2 sal-ġimgħa meta kuljum jidħlu medja ta' bejn 35 u 40 rapport.